Fi programm ta' kważi siegħa u nofs fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Tonio Fenech ma tkellem xejn dwar l-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Ma tkellem xejn lanqas dwar ir-rigal li rċieva mingħand il-mara taħu George Farrugia fil-preżenza tal-istess George Farrugia illi dan l-aħħar ingħata l-proklama mill-Kabinett. Minflok tkellem dwar rapport tal-Kummissjoni Ewropea fuq l-Ekonomija u ddedika ħafna mill-ħin tiegħu biex jattakka lill-Partit Laburista. Jekk ikun hemm Joseph Muscat fil-Gvern, għalxejn qogħdu nibku l-biki u ngħidu kemm nixtiequ li issa kien hemm Lawrence Gonzi. Deċiżjoni waħda ħażina. Din il-konfidenza fis-suq intern tagħna tista' titfarrak. Qali li hemm immussar jivvota lil Partit Nazzjonalista għaliex sempliċiment il-Gvern ma qdihomx. Wow, ngħid jista' jkun hemm xi ħaġa li ma qdejtx fiha. Fl-isfond ta' kampanji elettorali li jattini li twal waħda fl-aħħar 25 sena, Tonio Fenech ammetta li minħabba dan iż-żmien tan-negozju jibdew jibżaw. Dan minkejja li kien l-istess Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi minħabba l-aġir tiegħu fil-Parlament daħħal lil pajjiż fi kważi kampanji elettorali li ilha magħna għal aktar minn sena. Għaliex in-negozju meta tersaq l-elezzjoni ġenerali qisu jibża? Ir-risposta hija sempliċi, Trevor. Tonio Fenech faħħar lil Prim Ministru Lawrence Gonzi u dwaru għalhekk. Is-CV tal-Partit Nazzjonalista ma nafx kemm il-faċċata trid tkun. Is-CV tal-Partit Laburista hija CV li tistħi minnha. U inti allura meta tispiċċa din l-interview lil min sa tażel kieku jien fl-interviewing board nażel lil Lawrence Gonzi. Sa dan it-tant fuq il-billboard tal-Partit Nazzjonalista li ġie kritikat minħabba l-messaġġ diviżiv tiegħu, Tonio Fenech mhux biss iġġustifikah, imma qal li l-Partit Nazzjonalista kellu raġun illi tella dan il-billboard. Il-billboard li poġġejna bil-wiċċ aħmar ta' Joseph Muscat u bil-wiċċ blu ta' Lawrence Gonzi kenna raġun bil-kbir nagħmluh.